Kali għad inti notaw illum għandi mistiden speċjali l-umiltam. Hija kbira fih huwa persuna sensittiv ħafna. U nuħdu gost. Nuħdu gost li ħan intaqgħu miegħu illum. Ekku, ekku. Dak huwa sabiħ illi toħroġ ukoll il-karattru veru tal-mistieden li jkollna. Ħa ngħaddu għall-ewwel kanzunetta. L-ewwel kanzunetta ġib li sem Nerġa' Niġi. Il-kanzunetta verament sabiħa, nisimgħuha flimkien. Kem azberha malta tiegħi naħseb fik kull filgħaxija u narak iżid fi ġmielek għal xi kewma tal mid-dija kemm nixtieq nerġa' niġi. Biex narak jawm qawwija inti l-qali ġew waħdanek għax bimħabba f'qalb mimlija. Inti biss għajtlhom għażiża ma narafx hom barra lija. Ismek tajtni għadmi għadmek demmek demmi jiġi ġofija għadni nħoss il-fews li tajtni sunu ħelu fu xuftija ibqastenna ħelu għamalta. Nerġa' niġi mqarb riġlija. Kanzunetta veramente.